Waqt Lulju li għadda żdied in-numru ta' persuni li jaħdmu full-time bi 3.2% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika maħruġa l-ġimgħa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li fuq perjodu ta' sena il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol kien ilaħħaq il-241,395. Dan ifisser żieda ta' 2.2%. Din iċ-ċifra hija riżultat ta' żieda ta' 7,543 impjieg full-time, filwaqt li kien hemm tnaqqis ta' 2,439 f'dawk li kienu qegħdin jirreġistraw għax-xogħol sa Lulju li għadda. L-istess ċifri tal-NSO juru wkoll li l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu b'aktar minn 6,000 ħaddiem għal kważi 189,000. Joħroġ ukoll li persuni li jaħdmu għal rashom b'xogħol full-time żdiedu b'1,209 persuni meta mqabbel ma' Lulju tal-2020, filwaqt li n-numru ta' persuni reġistrati bħala ħaddiema żdiedu b'6,334. Iċ-ċifri juru wkoll li l-impjiegu full-time fis-settur pubbliku żdiedu b'1,515 għal 51,187. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li sal-aħħar ta' Lulju l-ħaddiema b'impjiegi part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom żdiedu b'6.6% għal kważi 35,000 meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel, waqt li l-part-timers li għandhom ukoll impjieg full-time żdiedu b'aktar minn 13% fi żmien sena biex laħqu kważi 36,000 ħaddiem. L-istatistika turi wkoll li l-impjiegi part-time reġistrati f'Lulju tas-sena li għaddiet żdiedu b'9.9% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2020. L-ogħla żieda ġiet irreġistrata f'xogħlijiet li huma marbuta max-xjenza u t-teknoloġija, segwiti minn xogħlijiet ta' akkomodazzjoni u servizzi tal-ikel b'żieda ta' 836 u 690 rispettivatament.